Minkejja li s-suċċessi tal-aħħar 5 snin jaħdmu kontrik, mhux ħanħallu dawn l-affarijiet jaqtawna qalbna biex inġibu l-aqwa pakkett għal pajjiżna. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt kollegament telefoniku fuq One Radio il-ħadd filgħodu b'referenza għan negozjati intensivi li għaddejjin bħalissa fi Brussell brabta mal-Budget Ewropew għas-7 snin li ġejjin u l-Fond ta' rkupru mill-pandemija imsemmi Next Generation EU. Żewġ pakketti li flimkien ilaħqu kważi 2 triljun euro. Waqt l-intervista l-Prim Ministru aċċenna għal pożizzjoni ta' pajjiżna f'dawn in-negozjati. Spjega li l-għaqal ekonomiku u soċjali ta' Gvern Laburista fl-aħħar snin mhux se jxekkel allokazzjoni ġusta għal pajjiżna. Semma kif it-tnaqqis fil-qatt f'Malta fl-aħħar snin u l-kupru ekonomiku malajr li se jkollha mill-effetti tal-pandemija jistgħu jaħdmu kontra n-negozjati Maltin. Minkejja dan, il-pożizzjoni ta' Malta hija waħda ċara u soda. Mhux se naċċettaw il-punt illi niġu penalizzati għall suċċess tagħna. U dak huwa punt li żgur min issenċedih għaliex l-ewwel qed nara li huwa ironiku kif inti pajjiż ma tippremjax tal-li huwa bieżel tal-li għandu suċċess u tal-li jaħdem kemm jiflaħ biex iżomm il-qatt baxx. U hemmhekk fejn affukata l-ġlieda tagħna, l-argumenti tagħna. Il-Prim Ministru spjega li kienu stess li qajjem dan il-punt fil-plenarja u miegħu irrakkomanda kriterji differenti ta' allokazzjoni u li qablu magħhom diversi pajjiżi Ewropej. Mhux biss qajjem dawn il-punti ma jidher ukoll li ġew meħuda b'interess ukoll kien hemm mbagħad numru ta' pajjiżi oħra li qabdu l-istess linja illi qajjimna aħna bħala pajjiż fejn qed ngħidu għaliex aħna għandna niġu penalizzati tal-li konna bil-għaqal u ħdimna kemm flaħna biex żammejna l-qatt baxx. Il-Prim Ministru spjega kif id-diskussjonijiet tas-Sibt filgħaxija li baqgħu sejrin saħansitra sa nofs il-lejl daru mal-kwistjoni tas-saltna ta' dritt bħala waħda mill-kundizzjonijiet li qabbażi tagħhom il-fondi jkunu jistgħu jingħataw għal numru ta' proġetti. Fil-fatt dwar dan il-punt, il-Prim Ministru rrimarka r-reazzjonijiet pożittivi li rċevit Malta fi Brussell fl-aħħar 3 ijiem. Reazzjonijiet li jikkomplementaw l-ittra personalizzata li batitlu l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen li tirrimarka b'sodisfazzjon ir-riformi li qed jimplementa pajjiżna abbażi tar-rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja. Titkellem ma' diversi mexxejja tal-pajjiżi l-oħrajn mal-President tal-Kummissjoni, mal-President tal-Kunsill, tara li r-rispett lejn pajjiżna dejjem qiegħed tiela l fuq. Dr. Abela sostna li frott il-ħidma sfiqa li wettaq Gvern Laburista fl-aħħar xhur favur is-saltna ta' dritt u l-governanza tajba, pajjiżna huwa f'pożizzjoni ferm aħjar sabiex jinnegozja għal ftehim ġust. Tara li huma rrikonoxxew il-ħidma kbira li għamilna f'dan il-qasam li issa huwa tant kruċjali meta qed niġu biex ninnegozjaw partikolarment il-fond ta' rkupru. Jiġifieri il-ħidma mhux biss seta' tissarras fuq livell lokali ma tħalli ħafna u ħafna frott fuq livell internazzjonali.